Aħna ħanibqaw fuq l-ikel dak il-pixxi spad vera looking forward għalih jien. Imma ħanibqaw fuq l-ikel. Għaliex maħna fl-istudio ingħaqad Matteus Grasso. Ħanibqaw nitkellmu fuq l-ikel. U fuq ix-xaħam. U fuq ix-xaħam. Grasso. Eżatt. Ħalli fidejk, ħalli tagħmel l-introduzzjoni. L-iktar persuna rqiqa li kun joma Grasso. Jiena dejjem ngħidlu għax aħna jiena l-familja tiegħi tan-naħa tal-mama, it-tija tiegħi miż-żewġa Grasso ma tantx hawn Malta, u ma jiġux minn xulxejn. Ġifier ma jiġix minn Anton Grasso. Le. Naf ma tiġi. Le, eżatt. Klixé dik. Nsellu għalihom. Illum xtaqt titkellem naqra nhar ta' festa, jew holiday, jew holidays. X'nistgħu nagħmlu jew x'ma nistgħux nagħmlu. Mhux iċ-cheat days. Hemm jassoċja Stef illi biex bniedem jagħmel progress, mela biex ngħidu aħna jien naf ħanivvinta ta' persuna tkun libsa size 16 u biżmien tixtieq tasal għal size 14, 12, 10. Illi trid minn mindu qiegħda size 16 sa dak is-size 12 ma tikol xejn li inti hemm tajjeb, ma tieħux dik in-naqra drink, etc. U din hija misconception. Impossibbli. Ekku, hija misconception perikoluża, Sur Marko nsellimlek. Minħabba raġuni illi iċ-ċans kbir huwa illi meta inti bdejt tagħmel imqar ftit progress. U imbagħad bħal kulħadd ħajasal perjodu li tajt imma qisu stennejt li ħajkolli riżultat iktar malajr, jew stennejt li nibqa' nagħmel l-istess rata ta' progress. Tippretendi. Allura pereżempju jekk minn size 16 sa 14 ħadd li xarej, nippretendi mill-14 sa 12 ħadd li xarej ukoll. U mhux hekk l-aħar li forsi ċertu żmien fix-xahar aħna nisa nitilgħu xi naqra iktar fil-peace sport inti żef U fil-fatt minħabba dak wieħed mill-ħafna fatturi dulsi ma jkollok min jgħid ara naqra jien llum żgarrajt ma insa kollox ħin. Daqshekk jiddemoralizza ruħu jerġa' jibda from back to square one. Għax tlaqna minn punt perikolus illi għedna minn fejn qiegħda llum sa ma nasal ma nista' nagħmel xejn illi mhuwiex riġidu, illi mhuwiex bleżat. X'aħna minn estremar li. Dik. U fir-realtà ġurnata festa jfakruna kemm hu tajjeb illi biex aħna nieħdu pjaċir bil-progress li qed nagħmlu. Issa ħafna nies kif jieħdu pjaċir ħanejdu hekk li jiltaqgħu madwar mejda, jiklu xi ħaġa, jitkellmu. Issa jekk jiena ħanqod bidejja marbutin waqt li intom qed tiklu, x'gost qed nieħu mill-ħajja. Tgħidli ma hemm skop għax nixtieq nibqa' nagħmel il-progress. Fajn. Però dak il-progress tista' tagħmlu matul il-ġimgħa. U billi inti is-sibt jew il-ħadd jew inkella forsi xi ftit is-sibt u ftit il-ħadd pereżempju, jew xi ftit nhar ta' festa, tkompli ma' ħadd ieħor, għax fil-maġġoranza għamilt li kellek tagħmel, ir-riżultat se jiġi. Ġifieri minn hawn l-appell tiegħi huwa lil dawk in-nies li jaħsbu illi bil-forsi tibqa' riġidu irrelevanti mill-ġurnata x'inhi, l-aħbar hija illi biex inti żomma għat-tul ta' żmien irid ikollok daw il-breaks li idealment, issa di importanti nafas fuqha, ikunu pjanati. Ma ngħidx jiena llum waqt il-programm tagħni l-ġuħ u ma li noħroġ minn hawn ħansib l-ewwel ħanut u ħanixtri 4 pasti. Jew tkun ikoll fil-kċina. Jesu kemm istajjar tkun ġbajt bit-tinqir. Ġifieri jekk tippjanhom, jekk tajt isma' nhar ta' festa jiena llejla għandna ikla mela jiena naf illi nhar il-ħamis li ġej ħan iekol differenti mis-soltu. It's okay. Jekk nagħtu attentazzjoni għall-lob tal-moħħ, għajt illi. You'll be looking forward for something. Eżatt. Ġifieri int tissuġġerixxi li darba fil-ġimgħa, darba l bdejna fuq cheat meals, li darba fil-ġimgħa niksruha xi ftit u nieħdu dik xi ħaġa li verament we look forward to xi forsi x'tat sambit u xi ikla. Dik ikollha dulsima għandek min jaħseb illi pereżempju ara, illum ħerġen niklu pizza, jiena ma tax toġobni l-pizza, imma ħanieħu pizza. Jekk inti il-pizza mhux il-favorita tiegħek, mhux wertit. U dik xi ħaġa li ma tistax tuħu s-soltu. U li tantu. U dakinhar Jew deżerta pereżempju, kull normali imma hu deżerta jew ġelat. L-estremizmu dejjem ħażin, pereżempju fi żmien il-Covid nisimgħu ħafna appelli ġenwini ta' ilbes il-face shield, pereżempju sanitizer, eċetera. Min-naħa l-oħra, nħobb nistaqsijek jien, kemm hawn awareness dwar x'tista' tagħmel minn ġewwa. Mela l-immune system tiegħek, x'inti tagħmilha biex tieħu ħsiebha? Vera nistgħu noqogħdu ġobot sad-dar u nitolbu illi ħadd ma jġibilna l-virus id-dar, imma jekk dak il-virus b'xi mod jew ieħor xorta ħajasal għandi, mhux ħajsibni debboli u jaffettwani, kemm hu aħjar li nieħu l-miżuri suġġeriti, mela face shield pereżempju, sanitizer, etc. Imma minn ġewwa l-immune system tiegħi għax qed inti jagħti kol tajjeb, għax qed nagħmel l-exercise u għax qed norqod tajjeb, dik qiegħda protetta. Hija kargata biex tiġġieled kull ħaġa li tiġi. Eżatt, u speċjalment Marko, issa qed jgħidulna aktar minn qatt qabel, isma' di mhux xi ħaġa ta' 3 xhur ħadd tisparixxi minn wiċċ. Tibqa' magħna. Hija aktar x'tibqa' magħna, allura ħnibqa' ġobot sad-dar. U anki kemm hu tajjeb li tibqa' ġobot sad-dar.
Għax jekk inti m'intix qed tiltaqa' ma' affarijiet, ma' viruses, whatever, influenza, whatever, inti mhux qed trabbi l-immune system. Anzi, hija ġo bubble literalment u kif terġa' toħroġ ħatkun iktar prone timras. Għandek il-kontroversja mbagħad li ċertu punt fatwali li għandek minnu vulnerabli titieħu ħsiebu. Però dak il-vulnerabli li qed nieħdu ħsiebu, kemm anke mentalment jiflaħ illi jibqa' literalment skomunikat min-nies. Meta aħna magħmulin Nomordu psikoloġikament. aħna annimali soċjali għajdu ġifieri nkunu anke madwar in-nies. Allura tidissib naqra il-biċċu. Tagħmel il-miżuri fl-istess nieħdu ħsieb tiegħek innifsek. Issa, jekk nagħmlu mod tajna mir-rutina għax hemm holiday fin-nofs, issa m'hemmx għalfejn issifer, għax naf li bħal dażminijiet mhux ħafna qed isifru. Però jinnaf anke saħansitra weekend għawdex. Hemmhekk x'nistgħu nagħmlu dak li jkun x'jista' jagħmel, ġim ma ġiex ġurnata, għandek forsi 3 ijiem erba'. Mhux hekk. Il-moderazzjoni ta' ġifieri anke tmur ġo restaurants illum hawn restaurants li jservuk pereżempju anke jekk għandek xi intolerances jew xi allerġiji. Għandek l-għażla. Ġifieri jekk inti tagħmel weekend tajt ħa nagħmel weekend nikol il-junk food, apparti li probabbli l-ewwel darba tieħu sbieħ. Forsi t-tieni darba wkoll. Ma t-tielet darba ma xi ġieħ ta' żaq, xi ħruq ta' stonku, ma kienx holiday u tispiċċa l-estrem ieħor tumbraħ il-holiday xorta. Le, ma mbagħad pereżempju jkollok il-pool u jekk int m'intix imdorrija Tom, tgħid tagħmel 3 ijiem nitmermer fil-pool. Fil-fatt naħseb diki li tipo anke waqt il-holiday, jien pereżempju Jew iddaħħal mixja ġmiel, pereżempju semmejt għawdex inti. Nikol pereżempju, ma nifangax. L-ar wieħed huwa l-miliet għalija, ġifieri l-miliet anzi nibda nipprova nevita niltaqa' man-nies ikol. Ma holiday taf li xorta wara ħadd ikol ftit iktar, ħadd ikol ftit iktar tard, imma xorta prova. Breakfast, il-holiday naħseb l-ikbar sin, l-ikbar il-breakfast. Huwa Mbagħad naqbes lunch pereżempju, ngħid isma' ma nħoss li għandi bżonn. Ma ftit ġematilu meta kont qiegħed għawdex u kelli nitlef it-trejn bejn iħossni giltat Matteus. Ma taf li għamilt il-laps? Stefan dal-provi fil-fatt. Għanda daħalt mixja jew pereżempju għaw min ikun ġolu kanda jinżel sal-ġim. Tagħmel affarijiet li soltu ma tagħmilhomx. U kif ma tħossiex u li it's training? Tħossa liktar leġer, ġifieri. Kemm ħar window it-tnejn. I'm feeling left out għax meta mmur holiday l-ġim ma nuża, l-ammur mixjiet. Issa mmorru weekend getaway aħna tlieta ta' bejnietna. U neħduk mixja flimkien. Issa narakom irrid inkun naqra bil-tromba narakom meta tkun holiday. Neħduk mixja flimkien u jgħidulek fl-aħħar tal-mixja għandek id-drink favoriti. Bisħana fullek mixja. U lek, morru ma aħna 5 AM club binqomu fil-ħabs. Le, ta' jinsab Vantaġġ ta' holiday qed issemmu anke relaxation, huwa fil-fatt ir-relaxation. Illi meta inti tikkalma naqra l-istress tiegħek, anke l-immune system ħad tkun aħjar. Ġifieri naf anke tobba illi meta jkun hemm xi pazjenti tagħhom, xi koppji illi ma jistgħux ikollhom tfal pereżempju. Fost l-ewwel suggestioni li morru holiday. L-istress huwa il-bidu ta' ħafna mart, sfortunatament li nkunu ġibnieh bil-problemi u bl-inkwit U dak li qed jiġri xi ftit jew ħafna dan iż-żmien ukoll illi anka min jikwota numri li pereżempju mhix reali jew inkella illi ikabbar is-sitwazzjoni jew ibeżza ħafna iktar milli huwa verament il-każ, qed joħloq il-biża' fin-nies. Dik il-biża' ma nafx intom imma meta tisma' isa iġibek statiku, isek qastafx ħadaqbad tagħmel, tbeżżak, taffet għalek anka l-immune system u hemmhekk fejn verament ħanżidu riski li l-mart jiżdied. Li ġa qed tibni fuq il-biża' tal-fatt li ma nafux x'se jiġri tippjana milu mal-għada. Ġifieri jekk jiena qabel kont nippjana sa 3 xhur qabel, illum nista' nippjana milu mal-għada. Dik toħloq biża' u ansjetà fija li jonqosni in-numri kollha li ħajtilgħu. Mela bin-numri, bil-festi, bl-ikel, nagħlqu din l-istazzjoni. Grazzi, Matteo. Ħanaddu għal-waqfa qasira, nkunu magħkom il-għawfti ieħor.